Il-Papa Franġisku talab skuża għar-reazzjoni li kellu 3 filgħaxija ma' Pellegrina fil-Pjazza San Pietru fil-Vatikan. Il-Papa kellu jinġibed lura minn mara li kienet fil-folla tistenna biex teħodlu bideħ f'lejlet l-ewwel tas-sena. Hija deret tixbidlu jdeħ u tixbdu leha. Dak il-ħin il-Papa kien qiegħed miexi fil-pjazza jsellem lill-Pellegrini li kienu ħerqana biex jiltaqgħu miegħu mill-qrib. Wara li resaq u sellem tifel żgħir, il-Papa der jimxi l-bogħod mill-folla sakemm mara li kienet mal-barrikati deret taħtaflu jdejh u tixbdu leha. Dan il-ġest tal-arrieda der li weġġaw r-rabja lill-Papa bir-reazzjoni tiegħu tkun li għatija daqqa ħafifa fuq ida qabel ma ġibet idejh lura. B'reazzjoni għal dan il-ġest, il-Papa talab skuża waqt l-Anġelus ta' nhar l-ewwel tas-sena u qal li tilef il-paċenzja u għażitt jgħid li ta' eżempju ħażin. Pazienza dell'amore. L'amore ci fa paziente. E tante volte perdiamo la pazienza. Anche io. E chiedo scusa per il cattivo esempio di ieri. Intant fl-ewwel qudiesa li kkonċelebra din is-sena fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, il-Papa tkellem dwar l-isfruttament tal-ġisem tal-mara u l-umiljazzjoni li ġarrab fit-tqala u fuq il-post tax-xogħol minn irġiel li għandhom żaqhom mimlija. Nisa li qal huma mġiela jagħmlu vjaġġi perikolużi biex jagħtu ġejjieni lil ulidhom. Qal li n-nisa huma ejjun tal-ħajja iżda jiġu kontinwament majra, imsawta, vjolentati, imġiela jipprostitwixxu lilhom infushom u jaksu l-ħajja li jġorru fil-ġuf tagħhom. Il-Papa Franġisku qal minkejn il-ġisem tal-mara wassal għas-salvazzjoni tal-umanità, illum il-ġurnata ġisimha qiegħed jiġi sfruttat u sagrifikat fuq l-altari profani tal-pubbliċità, tal-profitti u tal-pornografija. Saħaq li ġisem il-mara għandu jinħeles mill-konsumiżmu u jiġi rispettat u onorat għax ġisimha huwa l-aktar nobli fid-dinja għax ta' dawl lill-imħabba li salvatna. L-Knisja Kattolika bħallum tiċċelebra l-Jum tal-Paċi u kif isir dejjem bħallum f'nofsinhar, il-Papa Franġisku tal-Barka Urbi et Orbi mittieqa tiegħu fil-Vatikan lill-eluf ta' Pellegrini li nġabru fi Pjazza San Pietru f'temp sabiħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.